Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal. Skużawni tamma millum daqsxejn imdejjaq. Għala? Għax kont jagħti il-band li wara l-iskola u kien hemm grupp ta' tfal bdew jilagħbu u vera xtaqt nilgħab magħhom jien. Ma li mort ħdejhom qalu li le, ma tistax, din il-logħba lina biss. Dak il-ħin ħassejt niftit imwarrab u mdejjaq. Kemm sensazzjoni kera u ħadd ma jieħu pjaċir joqgħod jara lill-oħrajn jitqu waqt li hu jibqa' barra. Għalhekk tfal, importanti li ninkluda lil kulħadd meta nkunu nistgħu. L-inklużjoni hija importanti ħafna. X'kelma dik hej? In-kluż-jo-ni. Inklużjoni. Din tfisser li meta nkunu qegħdin nilagħbu naraw li kulħadd ikun fil-logħba. Tfisser li niftħu ċ-ċirku tagħna biex nagħmlu spazju għal ħadd ieħor. Baba u Zizi qed jilagħbu ċess. Din il-logħba jafuha tajjeb. Baba qiegħda tmexxi l-figurini. Zizi tmexxi oħra bi strateġija kbira. U f'dak il-ħin jidħol Tetu. Tetu jisma' d-daħk. Qed jara ħafna figurini żgħar bħal żiemel, torri. Tetu jħobb jilgħab bil-figurini żgħar. Qed jiġri lejn il-mejda, jgħid lil Baba u Zizi, jien ukoll irrid nilgħab. Baba u Zizi jieqfu, huma jħarsu lejn Tetu, imbagħad iħarsu lejn iċ-ċess. Din il-logħba għandha regola, tintlab bejn tnejn min-nies biss. Zizi xxengel rasa. Le. Baba tfiem lil Tetu li tnejn biss jistgħu jilagħbu. Għalhekk Tetu ma jistax jilgħab magħhom. Tetu jifriża. Il-ferħ li kellu fiċċu jisparixxi. Huwa jħares lihom bħarsa ta' diżappunt kbir. Tetu jdur bil-mod u jimxi lejn it-tieqa. Daru lejhom. Baba u Zizi jerġgħu jippruvaw jilagħbu. Zizi tmexxi figurin, Baba tħares lejn il-bord, imma ma tieħux pjaċir. Huma jħarsu lejn dar Tetu, imdejjaq ħdejn it-tieqa. It-tnejn li huma m'għadhomx jieħdu pjaċir għax jafu li l-ħabib tagħhom qed jibki. Baba tħares lejn Zizi. Huma jifhmu x'għandhom jagħmlu. Mhux importanti r-regoli tal-logħba, importanti il-ħabib. Għalhekk flimkien jgħidu lil Tetu. Zizi tgħid lil Tetu biex joqgħod magħha ħalli jitgħallem kif jilgħab. Imbagħad ser tagħmel logħba miegħu. Tetu jara l-figurini qudiemu u wiċċu jixeq. It-tlieta li huma jibdew jilagħbu flimkien. Issa d-daħk huwa ħafna kbar għax qed jitqu tlieta minflok tnejn. Inklużjoni tfisser li nħallu lil kulħadd jilgħab. Logħba hija sabiħa b'iktar tfal. Ma nwarbu lil ħadd. L-Ingliżi jgħidu thank you, Franċiż jgħidlek merci. Ġo Spanja trid tgħid grazzjas, danke bil-Ġermaniż. Bil-Arbi trid tgħid xukran, bil-Grieg kif ħaristu. U aħna x'nistgħu ngħidu? Bil-Malti għandna wkoll. Grazzi, grazzi, grazzi. Turi kemm int grat. Grazzi, grazzi.
Issa li tafu xi tfisser inklużjoni. Għandi żewġ stampi ta' tfal jilabu l-ballun. Stampa A. Hemm it-tfal qed jgħaddu l-ballun bejniethom. Barra ċ-ċirku hemm tifel qed jipprova jidħol. Imma ħadd mod taħallih. Iċ-ċirku huwa magħluq. Stampa B. Hemm l-istess tfal imma ċ-ċirku huwa miftuħ. Qisu forma ta' U. It-tifel il-ġdid qed jiġri biex jidħol u huma jagħmlu l-ispazju u jgħaddulu l-ballun. Liema stampa turi l-inklużjoni? Iċ-ċirku magħluq? A? Jew iċ-ċirku miftuħ? B. Eżatt, proset! L-istampa B, iċ-ċirku miftuħ. Meta ninkludu lil kulħadd, il-logħba ssir ħafna sbaħ. Proset tfal! Darba li jmiss li tkunu l-iskola u l-bantli u taraw lil xi ħadd waħdu, intom tistgħu tkunu eroj ukoll. Morru ħdeħ u jgħidulu, trid tilab magħna. Dik is-sentenza tista' tbiddel il-ġurnata ta' xi ħadd minn kera għal sabiħa ħafna. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darboħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darboħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.